Dan il-ħadd huwa s-sollenità ta' Għid il-50, il-festa tal-Ispirtu Santu. Il-ġimgħa l-oħra smajna li qabel Ġesu tela s-sema kien wiegħed li jibgħatilna l-Ispirtu Santu biex ikun magħna. Wara li tela s-sema il-wiegħda żamma. Meta l-Ispirtu Santu niżel l-ewwel darba fuq il-Knisja, l-Apostli semgħu ħoss ta' riħ qawwi. Raw l-ilsna tan-nar u dak il-ħin stess irċivew id-don tal-lingwi. L-Ispirtu Santu jiġi bħal riħ għax huwa l-ħajja li Alla jonfoħ fina. U riħ għax jimbuttana lejn il-verità u lejn Alla. Ir-riħ u b'saħħtu qawwi bħal rifnu li ma nistgħux nikkontrollaw, din il-qawwa tibdilna meta ngħidu iva lil Ġesu Siedna. L-Ispirtu Santu jiġi bħal ilsna tan-nar għax hu jaħraq ir-rabja u l-ħażen tagħna. In-nar jagħtina d-dawl biex jurina triq. Meta l-Ispirtu Santu jgħix fina, idawwal lil moħħna u qalbna biex narfu lil Alla. L-Ispirtu Santu jiġi bħala lingwa għax il-lingwa tfisser komunikazzjoni. Nistgħu nużaw il-kliem biex naqsmu idejat, sentimenti u pjanijiet ma' persuni oħra. L-Ispirtu Santu u l-komunikazzjoni bejn il-missieru li ben u espressjoni tal-iktar imħabba vera u kbira li teżisti. Kollha rridu din l-imħabba u l-koll ngħixu f'din l-imħabba aħna u naqsmuha mal-oħrajn. Fejt il-50, l-Ispirtu Santu mela lill-Apostli huma bdew jgħidu lin-nies mid-dinja kollha dwar Ġesu, il-bniedem Alla li ġie msallab u qam mill-mewt. Kull min sema lill-Apostli baqa' mistaġeb għax kulħadd beda jismagħhom jitkellmu fil-lingwa tiegħu jew tagħha. L-Apostli jagħmlu x-xogħol li tagħhom Ġesu meta qal kif il-missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Meta nażlu lill-Ispirtu Santu fil-quddiesa u fis-sagramenti u fil-ħajja tagħna ta' kuljum u jenna nsiru aktar bħal Ġesu, nitalmu nitkellmu bħal Ġesu, inġibu ruħna bħalu u nħobbu bħalu, lubna jimtlew bil-ħajja u l-imħabba divina. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!